Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Arnold u Jeffrey tal-għajtu l-istedina. X'intom tħawdu ġdidek? Tibda Jeffrey? Jien, palissa naqra kwiet, imma fej speċi ta' jivvintarnu, nibat defisni u niddefis, ġifiri insegwi li l-umbat, ġifiri. Le, jien namel, ismani, jiena forsi vera nidirektar in the spotlight, pero il-backup huwa Jeffrey, għal ħafna raġunijiet. Namel kuraġ b'Jeffrey l-ewwel net għax jiena naqbad ma' 7 miljun elf ħaġa. Jeffrey m'għandix għalfejn nikkorreġi waraħ, ġifieri meta jfittex ta' koġġezzew, metikolus fejn jidħol kitba naqra waraħ għax interessani, mhux għax għandi għalfejn nivvetja waraħ. Ġifieri iktar jien il-persuna li ħanamel ħafna żbalji għax ta' malaj ġitni idea ktib ta' fuq WhatsApp u battielu dak it-tip ta' rejżjat. Xorta naf x'in nagħmel eżatt, però ħammorru spelling mistakes wara Jeffrey m'għandek xar fejn tippolixja. U Jeffrey fis-suġġett tiegħu metikulus uħabba fih tażżint fil-botanija jien. Għax għalfejn għandi tgħallem meta għandi open encyclopedia miegħi. Sewwa? U imma fil-qasir, pereżempju għadna kemm kon l-aħħar morna flimkien fejn, Madagaskar. Għax imbagħad wara mort il-Messiku waħdin. Però tista' tgħid ritratti pop ġis sekondi wara batlek x'inhuma. U dawn l-iskoperti li jidru ta' entomoloġiċi ġifieri fejtlu insetti u affarijiet il-parti botanika dejjem ikun ħadem ma' Jeffrey. Allura in the background huwa l-fortizza. Waħda mill-aqwa skoperti li saret dal-aħħar, ippubblikajta dal-aħħar x'inkun li ngħaddej snin fuqha, għallu li mbagħad fejn semmejt wirdien għal Jeffrey. X'għandu x'jaqsam Jeffrey? Jekk ma nsemmix għal Jeffrey għal minn insemmija. Talami, Jeffrey ma tantx iħobbu l-għoli, mhux bħali. Talami hemm fuq ral-mulej miskin. Tiskanti tipo l-għoli naturali, s-sisina, hekk ma jdeqnux, imbagħad nitla' xi skyscraper taqbadni vertigo, ġifieri ġieli nxabbat waħdi. U biex nfittex il-pjanti. Tagħmel sens il-pjanti u biex nfittex il-pjanti ġieli riskajt naqra u kont waħdi, idealment ma trix tmur waħdek. ċertu pjanti jikbru fl-irdumijiet. Fis-sisina l-iktar postijiet perikolużi. Dik qed tfakkarni nsemmuha issa tal-Kalamajonte u ta' kif ixxomm il-pjanti inti. Dik don li nitna ħafna fi xjenza. Pero dil-wordina kieku ma kienx ħija li qegħdin hemmhekk. Ma nafx saqsieni kien hemm xi pjanta biex nixxabbat mort nara x'inhi. U daħħalt rasi ġabejta ħmiġ ta' ċief. U daħħalt rasi u nsib dil-wordina tikol hemmhekk. U mbagħad ovvja klik. Pero bis-saħħa daħħa paċenzja kbira bija, ta' meta dik paċenzja kbira ġifieri immorru posti u hija ġef stennini jew tlajnem u jien erġa' x-xemx. Ġifieri ikun bagħad daqshekk mhux iktar minni. Pereżempju jien norqod kollhom kif jiġi, jiena titfal ġa garbage bag norqod. Da iktar sensittiv, imma bata miegħi mhux l-darba li. Mhux Malta biss, ġifieri. Ġalerit, u għaj frankaw lokanda, noqdu ġar. Korfor għadna ġal-kazza ġemma sħiħa, ġifieri. Umu hekk. Xej, nħasslu ġol-xmara biss. Ma kisa ħsiġ. Inkunu gżira sqallija fil-likudi. Fil-likudi, għajn. U dan noqdu ġedik l-ar. U dil-ar kienet żar, imma mużżar xewk. Ġifieri kif tintafu fuq u da. Jidħol kollu ġedak u tqum taqgħu. Tkun fil-blat hekk. Gravel imma appuntat. Jien arqad qisni Banju Marja u da l-għada vampir bajnek. Imma bis-saħħa tiegħu dorna l-islands kollha jiena u Professor Dejdun u ħarġu wieħed mill-aqwa studji fuq ir-ramel tal-Mediterran plus li skoprejna ħafna ġenetika differenti ta' ħanfus il-falleja, ħanfus differenti. Anke dawn kif ma jkunux imsemmin daqshekk fil-medja, pereżempju. Tal-Werdina kienet imsemmin. Tal-Werdina għamlu ħid kbir. Tal-Werdina ejwa, ma pereżempju di tar-ramel ma nafx bija. Jiddependi l-epoka li ħarġet. Mela jiena llum għandi 38.
Inna nippubblikaw ċuċati, bdejna mbagħad jien l-ewwel studju mort infittex l-ewwel studju pubblikat kelli 14 sena. Tal-laqmijiet. Le, dak ħafna wara, ta' sal-laqmiet ta' San George. Imma fil-bidunet, meta konna nippubblikaw xi ħaġa kienet tkun paper, ma kienx hemm il-medja li hemm illum. L-għonet ma kontx magħruf daqs illum. Illum il-ġurnata kif jiena, skużi, nagħmel ħossu mbaxxi. L-ewwel joħroġa X ikkopja l-Y u sal-aħħar tal-ġurnata minn xi ħaġa ġejt superhero u ma tkunx vera l-istorja. Jew tkun eżaġerata jew żbaljata kemm il-darba ngħidhom mal-inqas ikkonsultaw miegħi. Jien m'iniex Arnold Schwarzenegger li ma taqbadniex. Għax ikteb li trid fuqi ma toħroġ informazzjoni ħażina. Issa, ippubblikajna mijiet ta' studji, meta konna tfal, dawk l-istudji kienu joħorġu ġa paper, ġew ġa xi magazine u l-istorja tieqaf hemm. Illum il-ġurnata, meta aħna nippubblikaw xi ħaġa, pereżempju scientific paper kieku tal-Wordien fejn ħarġet propja, dik mi ħajraħħa 4 professur ta' barra minn Malta, kieku ħadd ma jaf bija, però llum il-ġurnata kulħadd tisegwi, kulħadd sensazzjoni li sensazzjoni kbira u. Lalla x'għamel Arnold. Bum, u toħroġ. Umbat tiġi in common layman terms li tagħmel suċċess. U kważi dik tagħmel iktar ġid għax jiena at the end of the day ippubblikajt xi ħaġa ġdida x-xjenza. Importanti li toħroġ f'scientific paper. Però kemm importanti iktar lil mara tad-dar taf li isma' Malta għandna Wordiena ta' Malta qed tagħmel il-ġid għandna bżonn nikkonservawha li Arnold semma Wordiena ħuħ iktar sensazzjoni għax hawn min jgħidlek jew ma jaħmlux il-ħuħ. Min jifhem jgħidlek kemm iħobbu l-ħuħ. Fil-verità, jienu dak kemm għandna f'din dinja, 50-60 sena oħra jekk nkunu sewwa, jekk mhux ġeġi wieġeb. Però Jeffries Fungus Rock Cockroach ħatibqa' imsemmija sakemm jibqa' jeżisti l-bniedem, xi ħaġa eterna. Qed tifhem, u dik naħseb l-isbaħ premju li tista' tieħ bniedem ta' ġieħ kemm ħa paċenzja bija. X'kien fiha hekk distintiv lil-Wordien? Mela issa ġej il-ħamallaġni. Jien semmejt oriġinarjament biex nibxu naqra. Di hija Wordiena li apparti li għandha features interessanti, però l-organu sessuali tagħha ikkomparat ma' ġisimha enormi. Fil-verità, scientific name ifisser Zobbu kbir. Ġibi, għeddejt. Zobbu kbir ta' Jeffrey. Bil-Latin. Ovvja, bej biex nibxu naqra, bej biex intiħġieħ tal-paċenza l-ħabija. Għad kombo ta' daw l-affarijiet, ma bil-Latin taf xi tfisser. Bil-Ingliż Jeffries Fungus Rock Cockroach għax irridu nagħtu li hija msemmija għal ġieħ il-botanist Jeffrey u hija endemika għal ġebla tal-ġeneral. Ostja. Tifhem? Dik hija s-sabiħ tal-da, inkun qed nibxu xulxin fl-istess ħin. Imma fl-istess ħin hija description ċara għax inti l-isem Latin huwa description tal-ispeċi. Dom jagħmellek xejk ma xi ċajta Jeffrey. Imma jien iktar għajf bejn għajf. L-ispeċi aljeni u qed toqsilna l-fawna. Ejwa hija. Mela, speċi aljeni, Jeffrey stajtik lista fenomenali fejn tħol botanija. U jien nista fuq il-fawna. Mela, ħalli nħobbek ħalli ma jxibx jisiri. Faqqa. Le, FM, il-konċett ta' speċi aljeni huwa sar ħafna importanti, kważi jagħmlu kbira l-lum il-ġurnata qabel ma l-konċett ta' meta nkun ngħidu aljeni, just extraterrestrial concept. Imma illum il-ġurnata b'mod ekoloġiku, meta ngħidu alien huwa xi ħaġa mhux posta, mhux ġiet introdotta issa fil-każ ta' speċi, pjanti u annimali u affarijiet oħra li huma earthly. Huma ġeneralment speċi introduċihom il-bniedem issa jista' jkun mod deliberately, ġifiri mod intenzjonalment, ġifiri ma ta' nixxu l-pjanti mill. Eżatt, minn nersi huma pjant speċi importati, għam skop ornamentali. Issa, qabel illum il-ġurnata aktar suppost joqgħdu attenti xi speċi ħajimporta, ħajintroduċu. Ġu ħafna mill-speċi li ssib fin-nersis illum il-ġurnata huma jew hybrids, ġifieri żgur ħajkollhom infertile seeds jew mhumiex invażivi. Imma fi żmien l-antik, speċjalment fi żmien il-kolonjaliżmu,
huwa kien kważi status quo li kienu l-imperaturi kienu jġibu xi ħaġa minn ta' barra biex għax forsi kien jgħidu li hemmhekk fil-post, pereżempju, li m'hemmx xejn allura tiġibu apparti li kien hemm użi oħra, ġifieri mhux ġast biex tħawwel biss, imma kien hemm speċi li għandhom użu wkoll. Imma biex tgħid ġabu xi ħaġuma biex ħallu marka, kienu jġibu speċi aljeni u l-konċett ma kienx jeżisti, allura setgħu jġibu speċi accidentally huma invasive. Jista' jkun pereżempju ġib pjanta minn barra u f'dak il-pajjiż ma tkunx timraħ daqshekk u mbagħad tiġi hawn timraħ iktar. Ġrat fis-sens hemm ġiex konċetti li qed jiġri li nsemmi il-palm tal-imrewħa. Il-palm tal-imrewħa huwa każ partikolari. Meta ġie introdott fi Gżejjer Maltin purifikament bħala ornamental biex huwa embellishment f'postijiet turistiċi bħal Buġibba, pereżempju. Meta ġie introdott il-klima tinbidel ħafna. Anka qed nikbru aħna tal-età tagħna qed nindunaw kemm qed taġġel klima. Ma dak iż-żmien ma kien ġieli kienu jħawlu kienet ġast kemm jikbru ma biss. Però il-klima tisħon tant brata maġa li qed tiġi favorihom daw l-ispeċi. U qed jimirħu Washington qed tinfirex b'dal aħħar 10 snin, innotajt li qed tinvadi brata maġla fuq il-bankini fil-postijiet ta' rehabilitazzjoni fil-widien fej qabel ma kienieċ. Kien hemm speċi li kif introduċewhom mal-ewwel saru kważi invażivi mal-ewwel, pereżempju il-pjuma, il-penisetum. Dik konna diskrivejni. Dik konna rajnija darb kontrajt. Qabel kienet recorded fi żmien l-antik pal-ornament l-argotti, però mbagħad meta ġiet kommerċjalment mħawla mela bdiet tinfirex. Ġifieri sabet il-klima mal-ewwel tajba. Illum it-toroq Vazit. Konna irrekordjajna 12 pjanda aħna u bdew jidunnu xi ħaġa u ndunajna li ħatimla kull maw. Hekk ġara. Ma huwa ġara. Pereżempju, ikun hemm pjanti li jkunu qegħdin fid-djar jgħidu l-kontralliġi, dak x'ħajabdu jagħmlu. Eżempju. Jekk qegħdin għandhom dawn. Rari, nafu forsi għalli ma pjantet nirreferi. Le, mhux għal biss ikun pereżempju ġieli jkun hemm xi pjanta tkun invażiva, tkun kontralliġi. Ara, dal-aħħar kemm ilha forsi sentejk li tal-li ċertu siġar saru legali, imma dek tara minnhom għal-beħ, il-pittu sporom, pereżempju. Tipo fis-sens forsi hemm dawk enforcement m'hemmx. Enforcement. Mawx nies edukati biżżejjed. Hija ħaġa mhux għax edukazzjoni, għaxaw edukazzjoni llum il-ġurnata għad jagħmlu nfasis fuq speċjali. Il-problema hija wkoll kulturali. Jiena trabbejt fi żmien fejn kienu ġbun iktar meta bdejna nikbru aħna l-iktar li konna nikkultivaw nesperimentaw ma' speċi li huma aljeni. Ma konniex nafu li huma aljeni, ma konniex nafu li jagħmlu ħsara. Għalina kienu parti mill-fauna. Ma rgħidilhom jiena kieku pereżempju s-siġar tar-riġnu kieku tisparixxi f'daqqa, isek neħid li partni mill-tfulija tiegħi. Naf li llum il-ġurnata li hija problema tal-ispeċi però xorta deep down sentimentalment għada toġobni l-speċi. Għax tippreżenta l-tfulija? Tfulija, apparti li interessanti speċi dinat nifisa, imma hemm ħafna minn il-protezzjoni ta' speċi, għalkemm saru ħafna studji u fis-sens hemm raġuni ta' fejn speċi għandha tkun protetta per speċi endemika tinsab biss fi Gżejjer Maltin. By default għandha tkun protetta għax tinsab biss fi Gżejjer Maltin jekk tinqred minn Gżejjer Maltin biss ħatinqert mid-dinja kollha. Hemm speċi li huma protetti purifikament kulturalment. Case in point l-iktar speċi kontroversjali għaw Malta u għalija parti mit-tfulija hija l-kamaleonte. Kamaleonte. Pal-annimal l-iktar wieħed enigmatiku li huwa kontroversjali għax huwa speċi introdotta però protett. Tagħmel sens? U jisu jgħamil. U skoprejna. Ma kienx għaw Malta. Le, dan daħlu ġeżwiti xi 200 sen ilu. 200 sen ilu, għastja. U biex inkompli fuq Jeffrey li qed jgħid, il-Kalamajonte skoprejna fej qabel kienu jgħidu le, imma aħna skoprejna li l-Kalamajonte fej jiġi f'postijiet insulari, f'postijiet ma tistax tgħid il-Kalamajonte, inti ma tistax tinduna l-Kalamajonte qed jagħmel ħsara b'Riżabuġa.
Però hekk qed kemm net post iżolat insulari tinduna li kemm għandu jagħmel ħsara definittiva fuq il-biodiversità. Fuq Kamonet hemm. Mela, Kamonet fil-2007 kont ħriġt paper jiena fej qed tisma' l-Kala Mountain Kamuna u Kamonet u Kamonet qed naraħ li qed ikollu impatt dirett fuq il-Grimxula hemmhekk issa. Bear in mind li kull island u islet għaw Malta għandha popolazzjoni unika ta' Grimxul endemiku mhux għal Gżejjer Maltin biss għal dik l-islet partikolari. Meta rajtu li qed inaqqas il-popolazzjoni ta' Kamonet, għal xejn toqgħod tistenna l-awtoritajiet ta' dak iż-żmien ħalli ma tkellimx fuq illum, għax illum l-istaff inbidlu ma nistax noqgħod nakkuża l-awtoritajiet ħabba x'ġara fl-2007 u qabel. Qasbis ikkalkulaw għad il-ħaġa, il-medja ma kienx b'saħħitha bħallhom kif qed ngħidu, u kelli innovazzjoni. U neħħejnihom. Issa, jien l-ewwel wieħed li kbirt f'dil kult kif qed isemmi hija bandjata mat-tfuliti, jien m'għandix gazz noqtlu Kalamarjonte. Issa xogħol mhux fil-pest management tista' timmaġa kemm ikun hemm annimali li jkollhom jiġu kald. Il-Kalamarjonte ma jtinix jien, però naf li huwa speċi li huwa invażiv li qed jikkompeti fejn jidħol ekoloġija u ikel. Qed jeqret speċi jeqridhom pereżempju il-Grimxula endemika għandna records ċar, issa li badaw jikola. Videos ukoll. U videos, ġifieri qabel kont noqgħod inħambaq jien biss illum bniedem hemm iċerqiet fit-triq ta' Sliema qed jieħu ġelat jista' jiffilmjahha. Qed tifhem? Ġifieri fortunatament għandna speċi oħra aljena sa ċertu punt, it-teleskopu dak is-serp li tkellimna fuqu, li dak bil-lejl huwa notturn u l-iktar li joħroġ jikkaċċew huwa Kalamarjonti. Mela alien qed jikol alien ieħor, sa ċertu punt ibbilanċaw bil-xulxin. Assja. Sewwa, imma kif qed isemmi Jeffrey, il-biċċa xogħol ta' li jridu nżommu f'moħħna hija di. Malta, bħal postijiet oħra, meta jkun ambientalist striett u rieq, ma jasal imkien. Għax intu tistax tagħmilhom bħala villains dawn l-affarijiet. Ngħidu l-verità. Daqs kemm huwa sbieħ l-ispeċjali, jeni. Mhumiex sbieħ l-ispeċi lokali. Għaxiex. Biex nagħti eżempju. Mela mawx, mela mhux ħallat il-qabru, l-Grimxula ta' Malta dawn iġġennen fuqhom il-widnet il-baħar. Però dawk li huma fanfranati, iż-sbieħ, ħafna minnhom huma aljeni. L-aljeni għalfejn spiċċaw għaw Malta. Mela, spiċċaw, għad kienu sbieħ attiraw in-nies li ġbru għom jitfawmaw. Il-kastor mhux speċi bellezza. Il-kastor ma dik invażiva. Imma invażiv, imma bħala pjant ornamentali tal-bliħ kemm isabiħ. Fatt l-Ingilterra jikkultivawha bħala animali ġifieri jiddependi s-sitwazzjoni u l-post. Tista' tgħid li crayfish u ikraħ sabiħ tant il-kuluri li fih, imma postu ġakwarju. Għaw Malta mhux postu il-fiddien ma iktar hemm crayfish mill-ilma. Astja? Eret kollox. Sewa, il-ħaxix Angliż iktar ħaf il-viċin. Mhix pjanta sabiħa. Safra. Imma tant ikkontaminata z-żerrija ta' pajjiżna, il-ħamrija ta' pajjiżna, li ma taqbadx pon ħamrija mingħajr ma titlalek il-ħaxix Angliża. Di ħonqod f'gad min jaf kemm kien hawn speċi endemiċi qabel ma ddiskrivina u indiġeni u f'gad kollhom kien. Ix-xar għadu iktar verġni mill-bqija tal-art, għax ħaxix Angliża ma tantx tista' tinvadihom. Eżatt. Xort imma qabżet il-frezja. Astja. Ġifi, il-frezja jekk tmur il-majstral, tgħid jekk ma tkunx tifhem tgħid kemm sabiħa di isa speċi indiġena. Imma illum inti tista' tagħti statistika minn 1000 pjanta li għandna. Pala għaw fuq 400 speċi li huma introdotti ġifieri. Minn 1000 total ġifieri. U hemm xi 30 endemiċi qed ngħid. 25 huma endemiċi jew sottoendemiċi. Il-komplement huma indiġeni u l-400 huma. Ikun hemm xi varjazzjoni meta l-pjanta tiġi introdotta sewwa ma' żmien kif naqbad ngħidlek. Tista' Mutations? Tista'. Huwa konċett interessanti u pjuttost fis-sens ġdid fis-sens li għax qed tiskoprih fi żmien li speċi ġiet introdotta u għax f'dak il-post qed tevolvi u tiġi unika. Ġifieri għalkemm mhix taqsek faċli għax forsi tikollok popolazzjoni żgħira, pereżempju tintroduċi bunch żgħir, pereżempju jinnaf 20 specimen ta' dik il-pjanta u jibqgħu żgħar, jibqgħu ftit.
Tal-lim forsi bizbal ikunu varjetà mhux komuni u b'xi mod b'iċ-ċirkustanzi evolvew jistgħu jsiru speċi biżmien. Tiġi speċi Maltija tiġi varjetà lokali. Ifhem feħxejjex u l-frott speċjalment fis-siġar tal-frott fl-antik ġrat. Alright, hemm selective pressures mill-bniedem, selective artificial selection, ġifieri il-bniedem ifokka fuq ċertu characteristics u ovvjament biżmien saru rekordjati ħafna varjetajiet li l-dom ħafna minnhom inqerdu li kienu uniċi għal-Gżejjer Maltin. Jienu Ġeffri għamilna studji publikajna ħafna fejn jitlu local land races, it-tiġiġa Maltija, il-Gendus, Fnik Maltin, Summien. Russja. Konna publikajna ħafna minnhom f'ġurnal magazin Tartna. Ġir dawk huma imma local variations under the pressure kif qal sewa Ġeffri through domestication. Però li għamel il-bniedem, ġifi illum jizistu sottospeċi u speċi ta' annimali li bis-saħħa tal-bniedem ġara li ġara ġiri mhix naturali. Per eżempju, ħanġi per eżempju, ġabu tip ta' crayfish mill-Amerika, saret mutation fih il-Ġermanja, dan il-crayfish immutatja biżżejjed li ġie jagħmel partogenosi biex nispjegaha għall-pubbliku. Mela dak kien tip ta' crayfish li kien normali, kellek il-mar raġel. Ġakwarju mill-Ġermanja dan immutatja li m'għandux bżonn is-sess liħor u n-nisa jaċċitaw il-xulxin u joħorġu clones tagħhom. Sawa? Ġara, ħarab dil-mutation partikolari ħarbet mal-Ewropa u mad-dinja u l-lum il-ġurnata iktar għandna dil-speċi din il-variation fis-salvaġġ partogenosi tista' timmaġina kemm prolifika milli il-crayfish originali jinstab l-Amerika. Għaw Malta għandna minnu wkoll dan jgħidulu marbled crayfish. Ostja? Ġifieri dan mhux titfa' par, wieħed u jimlik. U dan għaddattat issa da sa' Ewropej. Għasadu Amerikan. Terġa. Ġifieri dawn huma kollek pereżempju il-ħamim tal-belt. Il-ħamim tal-belt huwa discendenti mill-Rogdaf. Il-Rogdaf, it-tudun tal-ġebel, kienet qisha blue bar min jifhem fil-ħamim, ħamima griża b'ġi strippi suwed. Illum il-varjazzjonijiet li hemm set dominanti. L-iktar dawk il-griżi. Is-suwed, il-griżi, hemm il-red bar, u żbieħ ukoll. Huma pests. Il-bojot rari, il-bojot il-pajd. Skanta, ta' vera tiskanta kif. Jien innota mill-ħamim li ċertu varjetajiet jibqgħu jeżistu l-valja mit-taħlit bejnietom. X'kunu dominanti? Jiena tiskantani semmejna l-iktar ħaġa interessanti għal Malta, ma mhux Malta, l-Linosa, il-gremxula ta' Malta li tinsab fuq il-gżejjer tal-Linosa, Lampedusa u Lampione. Sottospeċi, u dik ġiet introdotta minn niżgu. Ġifieri minnaw telqet hemm. Minnaw waslet hemm u mutatijat għal subspecies il-low population ngħidula. Għalem, imma tanti differenti, ġifieri unika. Xi magic mushrooms għandna u Malta? Little mushrooms żgur għandna. Li għandna little mushrooms? Mhux ħataqbdu dik l-addoġġ. Fuq mushrooms ma minix inti, ġifieri fejn nista' nara nieħor id-dem nieħor it-tit tista' tarani bil-kamera mobile. Każi fatali minn maqluba kien hemm imma. Ostja? Le, imma fuq mushrooms għaw nuqqas ta' informazzjoni, ġi għadu. Ġifri ma ħattek fuq il-mushroom. Kien hawn ġgant Michael Briffa, mit reċenti miskin, kien bravu ħafna. Però huwa studju għadu pjuttost. Għadu ħatma esperiment tagħhom. Jew ma publikax iktar milli xejn. Li rrid ngħid għax bad fuq il-ħamim jien. Mela minn speċi ħriġna il-varjetajiet domestiċi. Daw il-varjetajiet domestiċi ħarbunna u saru dak li huwa ħamim salvaġġ, il-feral pigeon tal-belt. ċertu pajjiżi minn dan il-ħamim domestiku li sar salvaġġ, sar feral, u mbagħad ma' żmien evolvit razza minn da. Ġifieri il-bniedem ta' dak il-kontribut u mela mid-domestikazzjoni raġet saret salvaġġa u raġet saret subspecies oħra, pereżempju l-Atlantis. Aħna fejn konna bħalissa. L-Azores fil-pjazza jien niġru naqbes fuq il-ħamim biex noddulu dembu għax mid-demp tkun taf mir-riġ tkun taf jekk mhix razza differenti. Farsa ta' veru għand il-video se sabadhom. Filli tisma' niskrivi fil-tara ħamim. U ġenninna meta rajna dawn l-affarijiet anke da, ġifieri
life finds a way, the quote minn Jurassic Park ma nġbax ngħidha. Sewa, u whether naturally, whether pressed mill-bniedem, jew xi babiża u taffiġa mill-bniedem, kif ħattija ċans ħadd toħroġ. Ħafna speċi aħna nsemmu dejjem l-alien species. L-alien species ifisser li huma speċi li ħarbu u adattaw u llum they're roaming in the wild by themselves sustainably. Għandek oħrajn li jkunu razzets barranin, twajtom maqgħu Malta, tħaltu lek għax ikunu vera viċin tal-ispeċi għandek għaw Malta u jkollok dak li jgħidu genetic pollution. Però min jaf kemm il-speċi in-nies iwadbu barra ħarbet il whatever u ma jinxiex tad-datta. Parti mis-servizzi tiegħi jien eżempju li jgħidu l-isem hemmhekk kwek. Kemm il-ball python ġbart. Ball pythons ma jaddattawx, jispiċċaw imutu bil-ġuħ jew mut bil-kesħa. Kemm hemm speċi li ma ħuqux addattaw. Ġifieri din hija li ġara ġed biżbal nifhimha, imma din it-traskuraġni li oġġett nitfaħ barra għax m'għandniex użu għalih jew da. Din hija xi ħaġa irresponsabilta kbira li għal-nimal ħan nitkellmu ċar aħjar toqtlu milli waddabtu barra u tħallih imut ġedik l-agonija. Plus li jista' jkollok annimal id-darti, alright, ma għex barra tgħidlu iva mela għamel 4 tim u miet. Però dal-annimal jista' jkollu ċertu mart li jiġi trasferita għas-salvaġġ u tmarrat. Il-fenek ta' Malta bekk ħafna drabi jispiċċa il-popolazzjoni tiegħu tagħmel fluctuations li jkun se jispiċċa. Fenek żmien. Xiġri, xi ħadd għandu fenek maradlu bil-miksomatosi bil-VHD u x'inhu u għadbu barra għax tħassru joqtlu da. Mismafni koħra u jmarrad lek il-popolazzjoni ta' komuna għax kemm darba kienet sa' tispiċċa għax ikun marradhom. Astja. Jew inkella jilħaq jgħix, jammar xi fenka u tibda tara taħallit. Dak huwa l-genetic pollution. Hemm ħafna suġġett sensittiv li differenti mal-fenek ta' Malta ostja nara hekk kif naqbad ngħidlek. Le, l-fenek ta' Malta, l-għonet dak introdott by the way, imma dak huwa hemm kelma l-pjanti għall-animali. Pjanti archaeophyte, ġifieri pjanta introdotta fi qabel hemm data partikolari qabel ma ġie lura Christopher Colombo mill-Amerika. Integrat hija parti mill-ekoloġija Maltija biex nagħti eżempju il-ħarruba. Sewwa, però għall-annimali m'hemmx kelma teknika li hemm fl-istess kunċett, ġifieri. Mela x'in ngħid. Il-qanfut. Il-ballotra, il-fenek, dak kollu ma speċi introdotti qabel ir-Rumani, jew fi żmien ir-Rumani jew fi żmien l-Arab. U saru part integrali mill-ekosistema Maltija. U mbagħad għandek fis-seklu 17 li xorta jaqgħu alien species daħlu l-firien, ir-rezz, il-ġrieden. U mbagħad għandek ir-riċenti, 200 sen ilu daħal il-kalamajonte, 20 sen ilu daħal iż-żrinġ, jew 25 sen ilu daħal id-diskrivejn aħna, il-Levant water frog. Inqas minn 10 snin ilu daħal il-crayfish. Sewa, u terrapins. Staġi ta' alienizmu differenti, però bl-istess konċetti. Jgħardu l-fawna. Jgħardu l-affarijiet li ma lokali. Jiġu l-alieni jew. Min jaf, jekk ikun intelligenti iktar minna, jew jekk ħarvestjawna jew nkella jgħidu le mhux wert naħli l-petrol biex nasal sem. Sewa? Ma sibx li jużaw petrol. Ejwa, Emma jekk ħanaqbżu fuq l-alieni l-nies jarawhom xi ħaġa fictional tat-television tal-films. Jiena waħda biss ngħidlek, jien mhix qed ngħidlek li jiena konvint li jiġu fil-pjaneti tagħna jew inkella bajnejhom kbar rashom hekk. Imma jien ċert konvint u hija matematikament impossibbli li univers għanna idea il-kobol li fihom ma jistax ikun li ma fiex ħajja oħra fi pjaneti oħra. Issa kemm qegħdin il-bot jekk ma jiġux iżurna dik irrelevanti għalija jien, però jien naħseb li l-istess xogħol tiegħek jagħmlu ta' Jeffrey. Min jaf? Jiġu hawnhekk. Jistudjaw lilna. Naħseb. Kemm jħorġu papers stupidi fuqna. Kelkom esperjenza. Iwa. Inti kellek iktar. U kombinazzjoni, għatnejt issa se kemm qabda nitkellmu qabel il-podcast għatnejt li għaxina qatt ma tajta importanza għax il-verità hija di unidentified flying object. Ekrajna. Issa tgħidlix kien hemm mhux, però ma uġraw
f'perjodu vera vast f'ħajjitna. Ġifieri fil-podcast ta' qabel kont kellimtek meta naħseb wieħed mill-ikbar segreti li dejjem żammejt sfortunatament kienet għax meta qed tipprova tiżviluppa f'aspett akademiku li inti tmur toqgħod tgħid li rajt l-aljeni ma tgħinekx. Da bħalma inti pereżempju tgħid pereżempju inti tittur li inti xjentist u mbagħad toqgħod tgħid li ħammur nitlob talba, ħammur ir-reliġjon ma jmurx mala, jien ateu illum, dejjem kont insomma, però l-istess kunċett l-aljeni. Però li rajna huwa fatt. U 5 suġġetti integrali li għaddew lifespan kbira, l-ewwel każ dak kelli 14 sena li tkonna tkellimna li 98 actually. 98, mhux hekk jiġu 14. 97 rajt fl-ewwel wieħed jien. 98. Kont żgħir ma niftakru. 36 dal-waqt. Għalek, meta 98 jien naf żgur li dak il-lejl ma kelli xejn fis-sistema. Ġifieri ma nistax ngħid li kont effett tal-alkohol. U konna 4 minn nies aħna konna l-għadira u ma kellix abtit immur disco insomma l-waves. Vera kont tajjeb. U konna 4 minn nies mhux ħansemmihom b'rispett lejhom, inti taf nofshom. U daw jistgħu jivverifikawlek. U literalment bħalma tara fil-films rajna. Mhux ħanqgħod da, ġifieri konna fi kwiet ġo ċimiterju, dak iż-żmien dak iċ-ċimiterju kien abbandonat bl-oqbra miftuħin. Bil-fosforu tiela. Bil-fosforu tiela. Illum il-ġurnata qed jintuża. Jintuża. Dak kien eżatt wara l-flet fejn ngħixu aħna, l-għadira. U nara mhux jirrajta proprja sieħ biraħħa u għamilli hekk kienet sema ċara fis-sajf ġifieri. U di jgħidu la flying saucer ma x'tista' ngħid li diska tidher li qiegħda f'distanza l-bogħod nieżla bil-mod mill-Knisja tal-Mellieħa, minn fuq il-Knisja tal-Mellieħa u baqgħet sejra fuq l-għadira u daret fuq l-aħrax u tatna ċans narawha sew kieku għandna kieku dak iż-żmien kelli l-mobile tat-teknoloġija tal-lum kienet tittieħed ċans niżżumjagħha u m'hemmx inkwiet. Imxiet kif waslet qisu fuq il-ħofra tal-aħrax sparatura laqas ħallit jisu sparatur dik il-linja ta' warajni da' sparatur minn hemm għal fuq il-Knisja tal-Mellieħa. Xel da' jisu flash. Flash, eżatt. Bħal speċi dak il-ħin is-sound u hekk il-ħsejjes. Xejn. Issa jien meta esperjenzajt ta' 2009 kon viċin. Is-sound xejn sekk bħal meta tkun ġo kamra u jibdew safru id-dnejk hekk dik il-ħaġa xejn. Tax kien hemm forsi li ma semmejtlekx minn ix-ċert, niftakar dak il-lejl jiena kont qed ninteressa ruħi fil-crickets bħas-soltu xejn ġdid. U niftakar li kien hemm ħafna ħsejjes tal-crickets dakinhar. U meta rajna din ħaġa, issa jista' jkun immaġinazzjoni mentali ħalli ngħid li hu. Waqaf kollox. Mela issa nsemmalek l-awdjo oriġinali li għandi jiena tal-UFO li ħatraħa ġdid. Sawa? U tisma' la safar kollha jippanikjaw. Filli qegħdin kwieti, filli qabdu jgħajtu, jwersqu. Dik tagħmel iktar sens ħanejlek għala. La safar tal-bejt, il-kaċċaturi jużawhom biex jikxfu ngħidu la safar l-oħra li l-kaċċaturi jixtiequ jisparaw fuqhom. Mela inti jekk ikollok kolonja safar tal-bejt u dieħla gamiema, iħeġġu la safar tal-bejt jgħixu f'dawk is-siġar tal-ewkaliptus biex jikxfu il-gamiema ġejja x'jibdew jaħsbuha seqerja hekk. U la safar ħafna drabi huma alarm ta' x'inhu ġej. Ġej il-maltemp tagħhom dabru rashom tgħid imma x'qed jaraw għax ikunu ħasbulu minn qabel. Terremoti. Jiġifieri, u di tagħmel sens li qed tgħid inti. Li hemm xi ħaġa mhux identifikata. U ma tfajtux xogħol l-awdjo dak il-ħin għal dabilli b'hemm bis-serjetà minn. Qed insemmu hekk tajjeb li nagħmlu abstract tax-xajna f'ħajjitna. U korġini hekk għax il-timeline tiegħi taf kemm qiegħed ħażin. Però dik naħseb kienet l-ewwel encounter tiegħi. U mbagħad meta kbirna u bdejna mmorru l-busket għal biex naqdu l-baħrijiet. Jeffrey kien miegħi, kelli ħbib tiegħi wkoll miegħi. Għalija kienet xejta barra minn hawn, però meta konna nieħdu ritratti fid-dlam, tara daw il-xejdulhom. Orbs, duru hekk xaġa bajda. Kif spjegajtlek isa shape ta' sperma ġgantaħa. B'dik il-boċċa u b'dak id-demp fenomenali u twirling nieżla. Umma ġifieri
Mhux effett tal-lens impossibbli. Ma naħsibx. Għax kieku tirrepeti ruħha. Le, nista' ngħidlek żgur din mhix fenomenu li saba l-reċeptajjin, għax tkellimna ħafna nies, isemmuha ħafna. Semmuhom ħafna l-orbżef, il-busket. U l-busket. U bħala daqs kemm tpoġġihom int bħala. X'ismu ir-ritratt ta' Araq Bejk. Imma naħseb għandi ritratt li jinqiegħed ġew fih bħala comparison. Il-boċċa li tiġi ir-ras tal-isperma biex niftehmu għax ma stax qabel ma xejn iktar. Il-kobor ta' għajnejja. Il-kobor ta' għajnejja. U mbagħad id-demp forsi fih dak il-piet. Inti ma tara xejn. With the naked eye. With naked eye ma tara xejn. Meta tieħu ritratt. Meta tieħu ritratt. Kabu vera nabdejna naqbduha, ma x'aħna bdejna nippruvaw neħdu ritratti tal-baħrijiet. Li. Badnijhom. Mela, oħra kienet Santorini. Santorini kont lajt biex nagħmel xi studju fuq il-Graham Schultz hemmhekk, ġifieri, u Waqt il-ħanimu. Waqt il-ħanimu, insejt il-ħanimu. L-eks mara paċenzjuża ħafna. Ma qed tinduna li t-target tiegħek kien għal Graham Schultz. Mela mara mort hemmhekk imbagħad Menorca. Anyway, ma niżvijawx. Mela, waqt dal-fenomenu, rajna xi ħaġa flajru kienet matul il-ġurnata di ukoll. L-ewwel nett indunajna li fl-ilma bdew jiffurmaw ishom fil-baħar ishom ċiki, isa ħadd iġi tromba taħt l-ilma, imma m'hemmx tromba, isu il-mewġ miflok baqa' għaddej dritt beda jiftaħ hekk. Assja? Ejja. U mbagħad kien mill-bogħod bdejna naraw ishom ġiex objects separati, u mbagħad ishom bdew meta tara daw il-lampi taż-żejt xejdu lava lamp mawx għalik. U bdew jitlu dal-ġiex objects hekk bdew jiena nikkalkula li mill-bogħod li bdejt narahom kull ċirku kien fih easy 3 solari. Le. 3 solari kobor. Qed tarahom 20 mil il-barra. La. U da qed imissu flimkien kif ħajinqalgħu isek isu hemm dik iż-żejt u jarġa'. U fejn mixin huma l-ilma, il-mewġ, jieqaf u jiftaħ. Isu jieħu dik in-naqqa konkejf. Assja. U damet ġejja di, isu qed japproċċa lilna hekk. U mbagħad f'daqqa waħda ingħaqdu daw, ġew ishom kważi ċirku sħiħ imma sfumat, u bdiet tiela fuq sakemm ma bqajniex narawha. Bil-mod. Ejja, bil-mod. U matul il-ġurnata. L-iktar waħda kienet ċara, ġieli qed nitkellmu fl-2009. L-iktar waħda ċara, u l-Greċja fuq island jisimha Santorini. L-iktar waħda ċara li għandna ritratti tagħha, Ġeffri fiċċhom ħalli jkollu xuri. Qegħdin jienu Ġeffri qed nistudjaw tgħidli xiex? Bażikament. Tal-Fallerja. Jaħseb tal-Fallerja kienet. Dik il-ħanfusa li qedlek tal-bajjiet. Dak bażikament għamilna 3 ġimgħat niġru minn gżira l-oħra Sqallija. Hotel. Noqdu barra dejjem, tista' tgħid. Deċidejna noqdu fuq il-bajja l-prinċipali ta' Stromboli. Volcanic? Sabiħa kienet għax. Kif tqum jixwik ix-xemx ta' bad? Bil-lejl kienet sabiħa għax hemmhekk m'hemmx dwar palmal, tara l-istilel. Sabiħa kienet ħafna. Però fil-għodu mbagħad jien nħobb nqum kmieni iktar minn nar, għax nħobb nisploġi mort nara waħed imbagħad ġejt ħdieħ biex inqajmu. U mbagħad kif ra jien ma ndunajtx mal-ewwel. By the way, jena bħala Vista. Vista għandu ħafna ħjar. Xina għasur nitċumbaħ mez għallija xinu. Kien nofsuriqet u għalli xet naremmek, xet tar inti. U ma stajx nara, bat għalli ġib il-kamera u bdejna zoomja ħafna u ver tidersew bġara, bat bdejt bil-mot ninduna. Figure of 8 tiflowtja fuq il-wiċ l-mar kem nasib kienet għodja mek imma ħadra sfumata, ħadra? ħadra bluna dak blu skur ħadra ek dak it-tip. U tidher figure of 8 ekstra mbaw tiflowtja. U kem damet? Damet, ġifiri. Li nistanit tgħid li xkobor nikkalkulaħħa jien jadi. Tant kienet il-bot u tidher kbira. Dik kienet bot li Ġeffri bajnaħ ma biex jaraħa, biz-zoom raħħa, jirrajta with the naked eye. Astja. Pero meta nikkalkula dak l-oġġett daqshekk il-bot,
Again, kien hemm 15 km l-barra, roughly, u diħla l-ġewwa. Imma mbagħad vera l-ewwel kienet ma' ġenb il-baħar, mbagħad talat u damet fl-istess żona. Ġifieri qed nitkellmu 45 angle, qiegħed fuq il-bajja u qed narha. Figure of 8 mhux bħal ta' Santorini tinqalgħu l-erf, di a special figure of 8 ċali ġifieri. Isu aeroplan ħażiża. Jeffrey ġibhom dawn. Ejwa. U minn dak Nibatomla, fakkarni nibatomla, taxa anka nixtieq naġġa nara. Minn dak il-kobor nikkalkula li dil figure of 8 jekk taqbad jott ta' 80 piet. Ostja. Tellaw hemm fuq u minn flok iżommok ta' ilbu hekk. Dak il-kobor. Qiegħed żbaljat fid-daqs ma' 100%. Però id-daqs għarrabik naħseb. Però jiena nqabbel fuq l-safar. Għasfur lider millimetru u għad-daqs ta' kuċċarda biex jifmu n-nies daqs sajkla. Qed nitkellmu 70 cm wingspan. Mbagħad tkun tista' Meta jkun daqs millimetru jiġifieri qiegħed minn tal-inqas 6 km il-bot minnek. U jiena mill-qatfa, mis-silwet, mill-qada kif inwon u kif ħieġu l-barra ngħidlek jekk mhuwiex tajja tal-priża, tajja tal-ilma. Ġek, qed tifhem. Jekk mhux qiegħed f'qata, aħna l-Maltin, il-birdwatchers, bravi iktar mill-barranin, għax aħna mejtin bil-aċċ. Jekk tmur sqallija l-flamingos ma tiċċej biex tikxi daqqa ġal-karozza daqs kemm tkun viċin tiegħek. Aħna naraw tikka tkun għadha fuq sqallija u diġà lesti bisnieter. Il-Maltin. Sfortunatament, għax aħna mejtin bil-aċċ. Aħna nifirħu basfur tal-bejt u qed innaħal barra minn Malta dubbin. Jiena dejjaqni l-kaċċa, ma pereżempju l-insib mhux ma nafx daqshekk. Ma naqgħux dak is-suġġett. Ma naqgħux dak is-suġġett għax ejja ngħidu l-verità. Aħna ġejna minn familja li kemm il-kaċċaturi fija u evolvejna għal konservazzjonisti u konservazzjoni, eżatt. Ġifier mill-ħażin gawdejna, ħanejdu hekk. Però fejn tidħol krudeltà, inx tippreferi isek ikollok ġid il-kamra jew tukġix tiru teħlisa. Dak il-kaċċaw l-insib. Qed tifhem? Animal li huwa captive bred mod li he doesn't know better. Twillet hemm. Imma da meta tara asfur maqbut u asfur ġal-gaġġa. Kanal, jekk tiftaħlu imbeċilli, tirja faqa ġaħajt, għazgun jaxa jgħamil. Sewa, pero virdu maqbut taraħ miskin irid jieħlu Peter-Ross jaqsmu għaw. Mela. Qed tifhem, ġifi egoizmu dak. Aħjar dak il-Peter-Ross jekk tgħidlu tagħlaq. Għaxna fejrajt Peter-Ross għalbeħ biċ-ċurketta. Peter-Ross ta' Malta? Bħal ta' Malta. Dawk meta jkun biċ-ċurkettek, illum il-ġota m'għadhomx jiskjaw. Dak ikun captive bred, probably mill-Belġium, u ikun minn professjonisti ġenerazzjoni ġewwa. Xi darba inqabdu l-Slavaċ, però illum il-ġurnata u nies iddedikat. Ħanejdlek ejja ngħidu l-verità. Diffiċli dawk tal-insett. Skont fej. Le, skont fej. Jien għandi guva enormi, għandi ġnien sħiħ. ċertu għasafar li ma toħġ minnom jinħat u jbelħuk u taħlit u wieħed jitħallat ma liħor u insomma. Però nidu l-verità għax aħna bdejna nsemmu kaċċa u nsib għatem nies ħżiena, imma imbidlet ħafna ħaġa ta' ħafna nies saru fotografi, saru bird breeders u dawn nies id-dedikati ġivi li jonfqu ġidhom għal dawn l-affarijiet, mhix kelma. Għandi ritratt ta' kaċċatur ta' UFO. Ma kienx żmien il-kaċċa u ntafajħu ritratti u hekk u issaqas għall-kaċċa wkoll, ġifieri tafaj. Le, ħafna minnhom hekk. Ġifieri biex nerġgħu niġu fuq is-suġġett oriġinali. Naħseb il-problema tas-suġġett tal-UFOs jien hija li ġi publikat, publicized highly, bħalma huwa suġġetti oħra. Jista' jkun li l-Amerika fil-50s użaw dal-kunċett tal-UFO biex jaħbu affarijiet militari u mela bla dubju. U Area 51 u da ħafna. Jista' jkun. Għax il-ħaġa tista' tkun bdiet mill-verità mbagħad esplorajni u estendi, imma mbagħad li jiġri huwa meta jidħol fil-films l-oġġett. Taf li ngħadni inti qed titkellem fuq UFOs, vera suġġett diffiċli biex tikkonvinċi n-nies. Jili li m'għandek xalfi, għax jiena ċert minn aspett xjentifiku li da differenti. U esperjenzajt. Id-dinożawri hija mhux black on white ta' black on rocks, daqs kemm hija ċerta il-ħaġa, l-evoluzzjoni u d-dinożawri kif l-għadam u kollox m'hemmx
daqshekk prova fejn jidħol l-aspett spiritwali bħal Bibja u affarijiet ma jridx maqda reliġjonijiet, però m'hemmx farka prova. Farka. Id-dinożawri tant hija ċara, hemm il-fossili kullhom kien ġal mużewiet u kollox, minn mindu daħlu fl-istorja tal-films. In-nies għalihom iħawdu x'inhu huwa dragoon li huwa fictional, iħawdu li huwa x'inhu huwa dinosaur li huwa veru, u ma jemnux, u dak xi ħaġa ta' Jurassic Park, Birrix. Di tar-rix meta ngħidilhom l-isma' dinożawru, kanal huwa dinożawru. Mela, x'inhu? Ma jniżluwiex, ma le Erwin bil-ġlut u bil. Għatalna pjanti minn ta' dak iż-żmien. Għadu jeżisti kollox minn dak iż-żmien, imma Fiċ-ċokka. L-ancestry, il-nanni, il-wordin, il-frifet, mux kollox evolva minn dak iż-żmien, ħafna minnu, id-dinożawri komparati mal-insetti u invertebrati huma xi ħaġa pjuttost reċenti. Il-wordin ilu 400 miljun sena. L-ostja. U krustaċi tal-baħar ħafna iktar antiki mill-wordin tal-art. Id-dinożawri kellhom renju kbir ta' 160 miljun sena, imma bdew ħafna iktar tard. Id-dinożawri huma famużi. Interessanti da s-suġġett ta' paleontoloġi. L-ewwel bdew ta' x'ismu. L-ewwel bdew il-mushrooms u hekk huma. Ara, inti bażikament il-ħajja bdiet mill-baħar. Il-ħajja fil-verità toqgħod kemm għandha żmien id-dinja, mela d-dinja għandha skont il-carbon dating u hekk. Kif jkun jafu kemm għandha żmien id-dinja. Jikkomparaw kemm għandha żmien ix-xemx, ġiviri l-istilla tagħna ma stilla l-oħra, u ovvjament meta bdiet l-istilla bdiet kollox. Is-solar system hekk bdiet biex iċ-ċentru hija x-xemx, 99% tal-mass tas-solar system hija x-xemx, u l-komplement huma il-pjaneti, l-asteroids, il-kometi, l-umura, l-komplement. Issa, ovvjament, l-ewwel bdiet ix-xemx u mbagħad id-debri li fadal formaw il-pjaneti u li ma formax ma l-asteroid, il-żar. U d-dinja tagħna ġiet ikkalkulata li għandha fuq 4.5 billion years. Issa, ħafna mill-żmien tad-dinja kienet bla ħajja, ġifieri qed ngħidu. Għandek hemm diversi epoki u era fejn jaqsmu l-istorja tal-pjaneti, ovvjament li kienu jirriflettu l-pjaneti ta' maġabna wkoll. Għandek il-ħejdien li huwa l-żmien li bdiet tifforma d-dinja u kienet għadha lava biss. U mbagħad għandek l-arkijin li wara li s-settiljat ġifieri saret iktar friska u bdiet jiffurmaw l-ewwel oċeani, u mbagħad hemmhekk xort bdew jiffurmaw l-ewwel kienet kellek ilma biss, u mbagħad wara iktar miljoni ta' snin u bdew jiffurmaw l-kontinenti. Kif imbagħad bdew jiffurmaw l-ewwel kontinenti, kien hemm l-ewwel dak li huwa jisejjaħ il-bakterja. Li u kienet ħajja mingħajr ossiġnu, ġifieri l-ewwel ħajja li bdiet anaerobic. Kienet anaerobic, ġifieri li ma kienx ossiġnu, kien tiddependi mingħajr ossiġnu. Mela jekk immorru fuq pjaneti oħra jaf insibu l-istess ħaġa. Fuq hekk ħanasal fuq dak hekk għalhekk tajjeb li meta biex infittxu fuq ħajja fuq pjaneti oħra, tajjeb li nkunu nafu ħafna, għax ovvjament aħna l-unika ħajja li nafu biċ-ċerti fuq il-pjaneta tagħna. Hija konfermata. Konfermata, ġifieri per ovvjament qed jagħmlu ħafna studji biex jiskopru fuq celestial bodies viċin, issa nsemmihom, imma il-pjaneta tagħna hija l-modell. Ġifieri fuq hekk tittib. Għax hekk lilha biss nafu. U wara daw x'kien hemm wara daw? Wara ġifieri l-ewwel ħajja kienet anaerobic, ġifieri mingħajr ossiġnu. Damet ħafna di. Il-konċett ta' żmien importanti ħafna xi kultant nitilfuh da, ġifieri il-ħajja ma saritx hekk. Il-ħajja damet ħafna żmien biex tevolvi għax ridet il-kondizzjonijiet perfetti matul iż-żmien, ġifieri għandek il-pjaneta għadek qed tifforma, tissetilja, ġifieri iċ-ċans huwa li baqa' l-ilma fuq il-pjaneta għax sabu evidenza ċara li fuq Venere, Venus u fuq Mars, Marte kien hemm l-ilma.
Kien hemm l-ilma żgur, mhux forsi. Kanali tagħhom. Jiġifieri fuq Venere indunaw mill-atmosfera għax Venere hija l-eqreb tagħna f'terms ta' size, ġifieri Venus hija l-eqreb pjaneta li tixbaħ lin-nas terms ta' density u size. Però kienet sfortunata li kienet eqreb tax-xemx u saħnet iktar ma' però fuq Venere, il-kas ta' Venere huwa li ġara xi ħaġa li r-rotation tagħha waqfet u daret bil-kontra bil-mod. Ġifieri dik ovvjament naħseb kienet id-deden tal-Venere. Fatt l-lum ġurnata Venere hija hothouse, greenhouse enormi, ġifieri. Forsi bil-magnetic tal-xemx. Jista' appar jaħsbu hemm diversity, hemm jaħsbu li kien hemm xi impatt li bidel rotation. Jew kbir li ma kissirx il-pjaneta ma daw bidla rotation, jew li pers li qreb tax-xemx hemm ċans li qiegħda fil-proċess li tiġi tidally logged. Infatti hemm solar systems oħrajn, stellar systems oħra li speċjalment viċin red dwarfs li l-pjaneti tagħhom tant kemm huwa viċin li huma tidally logged. Jaqgħu fil-pol. Le, bażikament meta ngħidu tidal locking huwa palma l-qamar naraw wiċċ wieħed biqgħu. Dak għax ma jdurx fuq innifsu, dejjem l-istess wiċċ idur mad-dinja. Huwa tidally logged mad-dinja. Dejjem wiċċ kiesaħ, wiċċ sħun. Le, mhux just wiċċu. Ħares dejjem lejna. L-istess faċċata dejjem lejna, għax ma jdurx fuq innifsu. Ma qed kieku tkun pjaneta, għandek Eżatt, il-pjanet, jekk meta tkun pjaneta, f'dak il-każ għandek faċċata dejjem ħares li x-xemx u faċċata. U qed jitbiet il-qamar u. Il-qamar qed jitbiet imma qatt ma ħajintilef. Imma qed jitbiet xi 3.8 centimeters fis-sena. Imma mhux ħajintilef. Ġifieri sakemm hija biex jintilef inti ħadd tispiċċa d-dinja letteralment. Astja. Aħna qegħdin fil-Goldilocks zone. Dik l-iktar ħaġa importanti, meta pjaneta tkun fil-Goldilocks zone. Dik ħanidħol għalija. Issa, fuq il-ħajja tad-dinja tagħna, ma għandek dak il-perjodu fejn kien hemm ħajja bl-ossiġnu li dam ħafna, the boring billion jgħidulu, dam biljun sena. Astja. U mbagħad warajh b'xi mod evolvew by chance l-eukaryotes, iċ-ċelloli li jridu l-ossiġnu, bil-mitochondria by chance. It's quite intense, da s-suġġett. Umbat, rajt ħafna dokumentarju faxxinawni. Imma toqgħod fiha tgħid li studjajt fil-biology wkoll li tal-mitochondria li daħlet fiċ-ċellola u saret ċellola li hija komuni llum, multicellular organisms. Umbat imbissaħħatek kien hemm epoka li wara kien qed jiffurmaw l-ewwel kontinenti, kellek imbagħad l-Cambrian explosion, u bat wara l-Cambrian explosion, u bat il-multilateral tiġri bat raġla, għandek il-Carboniferous, qabel kellek il-ħajja tal-baħar bisset ngħidu, ma għandek l-Octavian, il-Silurian, il-Devonian, fejn formaw l-ewwel. Dan kollha epoki. Ta' miljuni, l-ewwel ħajja fuq l-art, imbagħad faqqat bil-mosses u Ferns u hekk? Ferns, mosses, u fil-Carboniferous periods, l-iktar il-Carboniferous magħruf ħafna għal-kowl, għal-kowl li nużaw illum il-ġurnata, u għal-pessi kien hemm ħafna iktar ossiġnu, issa diet ngħidu f'dal perjodu wieħed mit-top għax id-dinja għaddiet minn ħafna fażi f'għaj snowballs, ġifieri meta sploda l-ossiġnu, kesħet id-dinja f'daqqa u ġat kemm il-darba mid-dera. U bat wara wara saret komplessa ħajjat ngħidu l-Carboniferous, wara ġil-Permian qabel id-dinosauri. U bat il-periodu tad-dinosauri il-Mesozoic. U bat fl-aħħar huwa s-Cenozoic. Li qasam fit-tlieta. Eżatt. Cretaceous? Triassic, Jurassic u Cretaceous. Tarġa fit-Triassic id-dinosauri ma kinux id-dominanti. Kienu għax kien hemm ħafna dik ngħidu adaptive radiation ta' evolution, bdew joħorġu ħafna reptiles differenti, bat meta spiċċa Triassic iddominaw id-dinosauri. Il-ħajja hija tara da tgħid ma kemm huma ikkomplikatu. U il-ħajja terġa' tirrepeti ruħha. Qed tirrepeti fis-sens li jekk pereżempju fi żmien il-dinosauri kien hemm il-marine reptiles, l-Ichthyosaurus, il-Plesiosaurus, il-Mosasaurus. Meta nqerdu dawk,
Mbagħad ċertu mammiferi ħadu over u in-nix tagħhom. Ġifieri minn kienet kreatura tal-art. Xifridna minn daw? Aħna. Dik issa. Għalma, F'liema sens. X'ġifi xifridna? Differenza minn reptiles għal Mela, dik qiegħda fil-fiskal determining factor hija aħna bħala mammals huma synapsids għandhom ħofra waħda fil-iskal u reptiles diapsids għandhom ġiex ħofrit fil-iskal. Dik one of the main features which distinguish mammals and reptiles. Dik bdiet ħafna qabel id-dinosauri terġa'. Terġa'? Is-synapsids huma mammal relatives li evolvew fil-Permian period. But kellek il-mammal-like reptiles? Dawk huma synapsids hemm ħafna tipi, ġifieri l-iktar bat il-gorgonopsids, Diceratodons. Daw jekk taraħħom daw l-annimali tal-bliħ. Asuma. Natura kemm toħloq affarijiet imbagħad jgħidu li m'hemmx. Din hija għalhekk tajjeb li tistudja il-paleontology għax jagħtik iktar possibilitajiet meta bad tistudja l-astrobiology. Il-possibilitajiet huma endless. Issa il-ħajja tagħna hija carbon based. Ġim mamula ħafna mill-karbon. Jaħsbu li jista' jkun hemm ħajja mamula mis-silika għax structure hija sim, però silika iktar rigid. Imma dik hija estrem. Imma possibbli. Issa ovvjament għandek il-dinja li għandha analogu. Jaħsbu li il-ħajja bdiet evolvit sew fil-pjaneta tagħna għax kellha ċans tevolvi kien hemm 16 sinx bar. Ma għadna d-din. U xaktar xħana, infatti l-epoka tal-lum. Qed nikrejaw aħna. Antroposin saret issa, għax dominata mill-bniedem. Xaktar xisibu l-fossils tal-plastik fil-futur. Hemm ċans kbir. Mhux fuq, hemm ċans kbir sew li jisibu l-iktar waħda magħruf hija tad-dinożawri. Għax imma xtajnija popular billi imma qabel dinożawri kien hemm mass extinctions kbar ukoll. Permian kienet l-ikbar, Permian Triassic kienet l-ikbar extinction fid-dinja. Kien ikbar minn tal-Cretaceous Paleogene fejn erdu dinosauri mbagħad. Jista' jkun li tkun repetitiva di s-sistema ta' meta. Hemm sekwenza fejn hemm ċans li ħadd inħoloq extinction għax jikkalkulaw, pereżempju hemm pereżempju kull 100 sena hemm ċans li tilqotna kometa żgħira. Pereżempju tipo jew forsi dik li laqtet il-Russja. U splodiet, dik hemm ċans li dik tiġi. But dejjem hemm ovvjament għax is-solar system illum il-ġurnata laħqet equilibrium. Dik li qelbet dik il-foresta u. Dik meta kienet dik? Dik 1902. Xi ħaġa hekk. In-nies li ma jikkonsidrawx hija din l-ispeċi tagħna jekk tikkonsidraħha mad-dinja kemm ilha, ħafna nies tinsiex ħafna nies jibbażaw l-evoluzzjoni tagħna ma' reliġjon. Taw min jaħseb li d-dinja kull 6,000 sena. U l-Adamu Eva u l-arka tagħna. Anyway. Però r-realtà hija di. Qed tara il-keyboard tal-pjanu. Il-bniedem jekk ħadd kemm ilu jeżisti f'did-dinja huwa l-aħħar keyboard. U mhux kollha. L-aħħar ċentimetru tal-aħħar keyboard hija kemm ilu jeżisti il-bniedem. Meta kkomparat mal-bqija ta' keyboard biex nagħmel iktar eħfef is-sena minn Jannar sa Diċembru. Il-bniedem beda jeżisti f'31 Desember f'11 ta' bil-lejl. Ġifieri sija ilu kkomparat da biex intik a vast idea balance kemm huwa reċenti l-bniedem. Ħafna drabi nikkalkulaw l-ispeċi ma sservix iktar minn miljun u nofs. Per eżempju, T-Rex nikkalkulaw li bħala speċi T-Rex, qed insemmi dinożaur popolari, madwar 10 miljun sena. Astja, U spiċċa. U jikkalkulaw li fid-dinja dik l-epoka rat madwar 2.5 billion T-Rex specimens. Astja. Lekk aħna meta jiġi oġġett fossilizzat, forsi kemm nafu T-Rex skanietri, 60,000 l-iktar perfetti għaw xi tlieta. Imma mbagħad insibu ġok hemmhekk si hemmhekk. Il-fossilization process huwa
ħaġa fenomenali. Taħsbux li kull dinożawru li miet ifossilizzaruhu, ħafna minnhom spiċċaw ramel u ma nafx ġara. Imma jt ikun hemm proċess vera partikolari biex biċċa parzjali ta' dak l-annimal tiġi fossilizzata. Jiġifieri aħna għandna chances. Aħna għandna rich history diġà x'nafu l-annimal jidħol fl-im kategorija l-missing link, għalhekk dejjem inbidlu l-idejat fil-li ngħidu da ġi minn da, imma bejnietna ma nafx, sibniħor, ma da jiffitjaw, ma sibniħor jiffitjaw, u l-istampa tiġi iktar ċara. DNA tagħna għandu ħafna ġank DNA li huwa spjegabbli. Mela, anzi il-ġinom tagħna studjat mhux ħażin, jiġifieri bdil proċess minn Jurassic Park kemm ilu ħarġ bħala film, 30 sena. Kull film li joħroġ ħarġu 6, u kol tara differenza minn aspett ta' Hollywood li bidlu d-dinożawri. L-unika film li qed jippruvaw jkunu kemm jista' jkun scientifically accurate. Il-Velociraptor li ħarġ Jurassic Park l-ewwel wieħed mhuwiex accurate daqs is-sitt film. Kellhom jagħtu raġuni inventata għalfej id-dinożawru kien qisu gremxula. Jiġifieri dawn huma kollha affarijiet li x-xjenza dik l-għandha sabiħ, ix-xjenza li mingħajr fatti mhux ħadd ivvinta, l-missing gap huwa missing gap. Mhux ngħidu miraklu. Missing gap, sakemm nimlewh. Inti semmejt tan-nies u di importanti. Id-dinożawri tal-lum, id-dinożawri ma spiċċawx kollha, ċertu minnhom irnexxielhom ħallew linji li llum saru la safar. Tant hija vera di. It-tiġieġa biex it-tiġieġa la safar kollha, ma insemmu t-tiġieġa xi l-iktar aġġett li tista' tesperimenta bih. It-tiġieġa għandha il-ġenetika ta' ġafija tan-nannit tagħha kollha. Jibqgħu sejjin. Mela din għandha genes mixowlin li għamela tiġieġa, il-rix, il-qada, insomma, ħafna fajr, il-munqar. Illum esperimentaw li jiexelula il-traits li qegħdin ġo ġisimha ma' mitfin. U bis-saħħatek xelula genes li ħarġ id-demp, li ħarġu l-idejn, ħarġu snin minn ġal munqar, u ħarġet ċertu għadma li kienet tagħmilha viċin iktar l-ancestors tagħha. Issa, il-xjentisti li esperimentaw grupp ta' xjentisti fuq id-demp biss, u da, u ħafna drabi innexxilhom jikkreaw fl-embryo, ma ħarġ ma twilitx. Però differenza bejn oġġett riċenti li ġie estint u oġġett prehistoriku hija di. Xi darba fi żmienna ħanaraw il-woolly mammoths jerġgħu jimxu. Se naraw il-dodo, se naraw il-Tasmanian tiger, wasalna. Diġà illum il-ġurnata kapaċi nikklonjaw oġġett ħaj. Tal-mamit ma kienu jgħidu li d-DNA tiegħu huwa tal-qamel. Ma jistax. Ħana tiebsek qasir ħafna. Naġa llum jew kelb li huwa ħaj, faċli tikklonjah. Faċli, mhux ħanamilha jien, faċli. Milux mietet moza, tibta moza salvaġġa. Mietet fit-2000 u fit-2020 nixxinna narġgħu nqajmuha. Ġifieri għaddew 20 sena mill-mewt tagħha. It-Tasmanian tiger id-DNA tagħha hija iktar fraġli minn dik il-moza, li hawnhekk preservata tal-qamel għax ċal-formulejna ġarram ta' dak iż-żmien. Inqedet fin-1936 u wkoll naslu. Ikkomparat mal-woolly mammoth li nqered eluf ta' snin ilu, hija ħafna iktar tajba, però jafu li jekk jieħdu ċertu affarijiet mid-DNA tal-woolly mammoth u jagħmlu reconstruction tagħha jsibu l-eqreb annimal illum li huwa l-Asian elephant, kapaċi joħorġu hybrid bejniethom jew viċin ħafna l-woolly mammoth. Il-każ ta' annimali fossilized li jaqqas għandek l-actual animal imma għandek imprint fil-ġebel ta' kif seta' kien l-adam, hemmhekk ma tistax tikklonja l-ġebel. Però sabu DNA fossilized jew structure li jistgħu jikkopjawha. Isek qed tgħid inti qed nisma' l-Metallica jdoqqu. Actually tisma' Freddie Mercury jdoq. Però il-Beethoven ħadd ma qed jisimgħu jdoq illum il-ġurnata, nafu n-noti li kiteb u qed indokquhom. Id-dinosaurs huma Beethoven. Mhux Freddie Mercury qed tisma' lil Freddie Mercury. Qed tifhem? Ja qed tisma' il-lożi bħalissa ħaj tista' tikklonja l-vuċi tiegħu għax jista' jkantalek, huma Beethoven. Qed tifhmu x'qed ngħid? Però peress li għandna n-noti ta' Beethoven, jien jekk nitgħallem il-mużika paċi ndoq il-mużika ta' Beethoven. Huma li qed jagħmlu hija li midda d-dinożawri jixelu l-affarijiet fl-annimali llum u jikkreaw id-DNA tad-dinożawri. Ġifieri mhux ħan nikklonjaw dinosaur, nikkreaw dinosaur
minn l-ancestors, mid-discendenti tiegħu li huma l-għasafar. Astja. Xtaqt, jina speċi ta' l-enfasi li semmejt il-prehistory u hekk, għaxtejn ħafna biex speċi ta' tfittex, tagħmel riċerka biex tfittex ħajja fuq pjaneti oħra, jew fuq celestial bodies oħra. Issa hemm ċans kbir fil-futur, sa mhux qed ngħidu futur qarib, imma futur fejn se nibgħatu probes u hekk li hemm ċans kbir li nsibu ħajja mikroskopika Viċin. fis-solar system tagħna, ġifieri qed ngħidu hemm ċans kbir li anke pereżempju fis-sħapoli ta' Venere hemm ċans li għax dal-aħħar sabu li hemm il-fosfin qed jiġi produċut b'mod mhux tas-soltu fuq Venere li hemm ċans fil-sħab ta' Venere 50 km above the surface hemm ċans li jsibu microbial life living in the clouds. It's a quite a strong theory. Titan, kandidat tajjeb il-qamar. Titan li huwa l-ikbar qamar ta' Saturnu għax huwa għandu l-atmosfera sabu ħafna compounds li huma precursors ta' life. U kore kollu hekk bħal-dinja jew. Pes li huma f'każ ta' ma ħansemmu tliet kandidati l-iktar Europa ta' Jupiter, Enceladus ta' Saturnu u Titan. Enceladus sabu fis-South Pole sabu ħafna water vents, volcanic activity, cryovolcanic activity, cryovolcano ngħidulhom li geysers li fis-South Pole, allura hemm activity, hemm ċans li b'dik is-sħan hemm ċans li tipproduċi l-ħajja. Fuq Titan ukoll hemm subsurface oceans, ġifieri Titan hu it-tieni l-ikbar qamar fis-solar system u l-unika wieħed li għandu atmosfera dense u jista' jkun għalkemm it-temperaturi ma kissin ħafna jaħsbu li forsi hemm jekk mhux ħajja precursors ta' ħajja sabu ġifieri chemical compound sabu żgur, però jista' jkun min jaf forsi hemm xi very very simple life fil-methane u ethane lakes ta' Titan. Ġifieri jkunu covered, bla xemx xejn daw. Issa Titan kull ma jirċievi isu 1% tad-dawl li tirċievi d-dinja, ġifieri. L-ostja ra kemm hija il-bogħod. Żgur, imma Saturna ġifieri, imma Titan interessanti ħafna huwa analogous ħafna tad-dinja. Għandu ċikli, għandu fluid cycle, ħna għandna l-water cycle. Hemmhekk għandhom Titan għandu ethane u methane cycle. Jaff pereżempju meta tikber ix-xemx. Eżatt, dik hija teorija oħra li meta tikber sirreġġa il-xemx tagħna hemm ċans li jisħon sew u jiġi fil-habitable zone. U jiġi Goldilocks. Eżatt. Tlaqna. Tabak. Għalhekk daw aħna nkunu law nsiru pal-Venus, ġifieri biljun sena oħra ħansiru pal-Venus greenhouse planet, mbagħad toast, ġifieri. Issa dik li naħseb definita li xi darba ħadd tispiċċek id-dinja. Biex in-nies jibqgħu għaddejjin. Jridu xi darba jitilqgħu. Imma tajjeb li l-iskoperti li tisiru fis-solar system tagħna tajjeb li jkunu iktar fokati għax bis-saħħat hekk. Bat tiġi għall-exoplanets, hemm iktar ċans li. Fottu iktar pjaneti. Mhux aħna ma naħsibx li l-ispeċi tagħna ħatkunu jew ir-robots tagħna li jiskopru, naħseb dik it-tendenza li mhux l-ispeċi umana qabli dak iż-żmien naħseb insur speċi oħra żgur. Imma naħseb jekk neqerdu aħna jkollna r-robots tagħna jinvadew. The ultimate best species, aħna. Vera, għax kollu li jiġi fidej il-bniedem, kollox jgħaret ostja. Xaħġa fil-natura tal-bniedem, destructive. Sfortunatament, ivo, sfortunatament. Kif jgħida dik, with greater power comes greater responsibility. Spider-Man, mux jinventaj. Spider-Man. Pero, mid-dera, il-bniedem, iktar ma
jimxi l-qoddim ir-responsabilità jinsija. U diġà qegħdin semi-artificial tal-imod anka bejnietna. Diġà komunikazzjoni l-lum il-ġurnata jien minix kapaċi biex jien qed nitkellmu l-ġenerazzjoni tal-lum. U għar kemm ifasta ġifi qed nitkellmu minn ġenerazzjoni l-oħra minn missi għalina li m'għadniex kapaċi nitkellmu bniedem bej bniedem. Illum il-ġurnata mobile through communication u ħana ġiex personalities differenti. Ma jien fuq mobile kapaċi lilek noffendik publikament, kapaċi nurk kemm jien raff u taff u x'nafjen u bat niġu face to face u laqlaq. Laqlaq iktar minn Ozzy Osbourne. Tfal tal-lum xlif bil-mobile so ma jafux pazmin li trabbejna. Kif tista' jkollok relazzjoni illum integrali li inti taf xi ġifieri biex ikollok relazzjoni li inti tibni fus ta' familja, ġifieri qed nitkellmu li jkollok relazzjoni ma' partner. Li dal-partner tridu tkunu fus ta' xulxin, il-pis tal-ħajja. Illum il-ġurnata ma ġlieda ċaw blocked off. Naħseb li qed jiġri huwa li t-teknoloġija tant kemm daħlet it-teknoloġija qed taħrab bina qed interessanti li evolvit brata maġla għax dik l-interessanti tal-evoluzzjoni fil-li għandek speċi li qed iddum l-istess għal biljun sena. Fil-li għandek xi ħaġa li tinbidel totalment malaj fi żmien qasir. U ġisimna mhux qed Eżatt, il-bniedem huwa każ l-epitom ta' din l-affari kien hemm speċi li ġralhom hekk u jew nqerdu għax ma baqgħux sustainable għax pereżempju wara ma' extinction pereżempju kien hemm speċi li tant saret komuni weħda u biss li l-popolazzjoni kraxxjat mbagħad għax ma kienx kontroll fuqha. Ġrilna. U aħna l-istess. Deħlin biljuni. Eżatt, jiġifieri aħna xi darba jekk tinnota kull ma' extinction li ma nqerdu, niktar speċi dominanti. Jiġifieri aħna jmissna. Ismani, minn ġenerazzjoni għall-oħra. Saru studi u saru fatti. Fi żmien l-età tagħna l-irġiel jiġru għan-nisa, qed nitkellmu dejjem in ġenerali sewa, l-irġiel jiġru għan-nisa, dejjem ngħidu l-irġiel għax l-irġiel moħħu f'dak l-affarijiet biss u hekk. Illum ġejna. In-nisa ġejna minn qabel il-gwerra, imma l-gwerra kellha raġuni għax kien nuqqas ta' irġiel għax kollha qtilnihom. Illum il-ġurnata tisma' n-nisa jitkellmu tal-lum, qed nitkellmu dejjem fuq is-straight għax imbagħad għandek 7 miljun ġenda ieħor illum minn dal-aħħar sentejn ma ilu. Jibku biex isibu raġel għalla fajt bażiċi ta' ġifieri, għax tant ġejna tlifna il-roles tagħna, tlifna il-hormonal roles tagħna, tant saret easy għażien għal-ħaġa li l-affarijiet li għalija kienu sens komun, illum il-ġurnata m'għadhom sens komun. Jien illum il-ġurnata nħossni li ma nistax nikkomunika ma' nies tal-ġenerazzjoni tiegħi kollu isibhom strambi u diffiċli tal-għaw weirdos jew da, però naqrin iżgħar minni qed ngħidlek hemm language barrier li ma nikkomunikax. Issa daw bil-Malti qegħdin nitkellmu u ma tikkomunikaj, ma tiftehimx. Diġà qegħdin dak l-iżbilanċ. Naħseb jiena tant kemm sirna liberati ħafna, għarrej, dik għamlet impatt, imma tant kemm hawn mentalitajiet differenti llum, ma tgħidx għandek popolazzjoni bl-istess mentalità hemmhekk għandek ċerta nstaqbel, illum il-ġurnata sirna żvarjati, qed nidħaltu sirna aktar qed nidħaltu l-pajjiżi, ġifieri ma domx joqogħdu f'pajjiżhom qed jidħaltu. Kull 5 snin hija ġenerazzjoni differenti. Diġà da, mbagħad għandek it-teknoloġija li dija l-evoluzzjoni, ġifieri di parti mill-evoluzzjoni kollha li l-ispeċi tagħna tgħaddi minn perjodu tant kemm rapidu li kważi għall-individwu hemm ċans li ma jlaħħax ma bħala qed nimxu bħala popolazzjoni qed naġru ħafna b'mod teknoloġiku. Biktar rata maġġa li mhux qed nifhmu x'qed jiġri u qed nintilfu fiha. Niddependu totalment fuqha. Totalment niddependu fuq teknoloġija minn għajn. Jiġri il-mobile tista' tieqaf taħdem. Ma dekx teżistillhom il-ġurnata. U qegħdin ġifieri iktar naħseb fil-futur ħaniġu fis-stat li tant kemm niddependu minnha li
li jek tiqaf niġu estinti. Astja. Ek nimmaġina li kif tiqaf it-teknoloġija jew da we become extinct. Mela, tgħidlix jien għandi l-mara tiegħi 10 snin żgħar minni, dik mhu storja, dik kienet xi ħaġa oħra li inti kbirt titkellem. Prova bi waħda llum. 10 snin żgħar minnek. U għarek ma jexxekx, tiftijem. Bl-istess lingwa ta' mhux qed ngħidlek qabbejt Russa jew Ċiniża, ma tiftijemx. Sa qed nitkellmu il-kultura kif kissritna. Hemm ħaġa oħra xjentifika. Mill-aħħar ta' tmeninijiet u l-bidu ta' diżajnijiet skoprew li l-irġiel tant kemm qed insiru ma nridx nuża kliem ħażin imma qed insiru feminizzati li naqsit inna l-sperm count. Għamek hemm ħafna fatturi oħra wkoll. Ġifieri nitkellmu pestiċidja u plastik u x'nafih imma wkoll il-ħeġġa tagħna hemm qed jikkalkulaw bej 50-60%. Ġifieri fi żmienna tibżel tħabbel. Illum il-ġurnata tittamel effort u probabbli ikollok medical assistance biex tħabbel. Astja. Il-bidu tal-estensjoni. Il-bidu tal-estensjoni. U dit iġri wkoll, għax aħna sperimentajnija f'ħafna annimali. Meta inti jkollok annimali, il-popolazzjoni splodiet, u mbagħad jibda jkollok ħafna nuqqas ta' risorsi li twassal il-breeding ikun impossibbli. U aħna ma aħna qed niġu affettwati ġenetikament. Biex ta' xaqa komunikament ma nistgħux nikkomunikaw. Allura m'hemmx. L-aħħar darba bdejt naqra li jista' jkun pereżempju il-problema tal-estensjoni tiġi mill-harvest għax il-ħamrija tneqerduha. Le, kollox qed jaffettwa il-bexx, qed jaffettwa l-overpopulation, qed jaffettwa il-microhabitats li qed ngħixu fih. L-istress li noħolqu ġafina stess. Microplastics, kollox katina ta' pereżempju meta jaqtaw il-crops ma jerġgħux jitfgħu id-demel u hekk. Il-nutrienti naturali, allura kollox synthetic, kollox genetically induced, GMOs. The list goes on. Ġifieri, però jien niskanta, mela dawn l-affarijiet kollha u mbagħad to top it off li persuna m'għadux jista' jikkomunika tifhimha tali bejn ġenitur u l-ulied. Issa daw għexu trabbew fl-imkien se jkun hemm dik id-distakka tal-generation gap, però hemm ġenerazzjoni li nista' nikkomunika magħha u hemm ġenerazzjoni li l-lum il-ġurnata jekk nipprova mhux possibbli. Mhux possibbli. Ġifieri jien illum il-ġurnata jekk ħanoħroġ nipprova nieħu pjaċir iktar ma' nies li ta' ommi u ta' missieri li hemm sugu u sens u hemm interess milli ġenerazzjoni żgħira li anke tiġi għal affarijiet bażiċi ħalli ma nsemmix u fiżiċi biss ta' ukoll ma tillinkjax ma jnexxilekx. Da l-aħħar qasir narax nispiċċa mpep sigaretti imkien għal kwieta il-baħar. Hemm il-bidu tal-estensjoni. Il-baħar, xabbaġġen storbju minn. Anyway. Ħajja nbidlet għall-ostja. Diki. Rata maġla li m'hemmx direzzjoni waħda, għax ovvjament tant kemm hawn nies li għaw diversità fl-aħħar mill-aħħar, ma m'hemmx ma tgħidx għandek speċi li isek l-animali dik li għandha tajba jew il-pjanti li huma ħafna iktar sempliċi minnha. Tipo għandek popolazzjoni, issa xorta jkun hemm differenza bejniethom, però għandhom traits ħafna komuni u tifhem l-evoluzzjoni, tipo kif jgħixu l-evoluzzjoni tagħhom u il-ħajja tagħhom isek tista' tgħid kif taqbad tgħid taf x'inhi u kif jgħixu l-ħajja, pereżempju kif jgħix qattus. More alright, tates nbidlu ħafna saru domestikati, imma xort għandek il-know-how kif ħajiex qattus, tipo, il-family structure ta' qattus. Dik għadna mod, Mirko. Kif nistaw kun nafu. Ejda, Mirko. Xil-taqa ma xaħat, tikelmu il-tates. Il-taqa ma xaħat? Jifimom il-tates. Efem, jina għandi 7 tates, tad-dar, ġifiri. Noħdu ħanġefri. 7 tates, ġifiri nifem ċertu mjaws nifimom sirt, ġifiri nifem tejti dik. Ma laqas għattu stifmu. Bniedem. Għax għetjurik, ħos li fissar xaħat. Eżat, le ma il-puntiew li. Bniedem ma tifmux. Li tant kemm sirna komplikat il-bniedem, kemm teknoloġikament u kemm mentalment li
il-futur ma nafux ħajsir. Għaw disturbanza kbira. Għaw disturbanza kbira li ħadd ma jaf xejrit. U ħadd huwa kuntent u kulħadd qed jistenna xi ħaġa ġdida. Kieku tgħid qed nistenna xi ħaġa ġdida ma nafx x'inhija mod bla direzzjoni. Allura ma tista' tasal imkien. X'għandkom għall-futur hekk? X'għandna għall-futur? Ġa semmejna l-futur naħseb hopeless. Li ċajda. Kif skefejta Ġef dum. Le, fem, looking forward li konna aktar proġetti fl-imkien jina uħija u ma nisoħra, hopefully, ta' mektar ħajja interessanti dik li. Ifem, at the end of the day, aħna li namlu, affarijiet wasluna għal suċċess finanzjarju. Pero għat ma mirajna, namlu hekk biex naqalaw hekk. Aħna dejjem namlu passjoni, un dak is-suċċess ħalli l-frott. Mhux dejjem, imma insomma. Li nistgħu nsemmu interessanti forsi nistgħu ngħidu pubblikament m'għandniex dan, hija għandna diversi proġetti li ikun qed jitweddu qas ikunu nafu. Pereżempju ma tiċċej sibna xi ħaġa llum u tiġi pubblikata 15-il sena oħra, bħalma ġara. Minn għalina ħanixu għal dejjem. Però waħda imma affarijiet li bdejnijhom snin ilu, pereżempju, Jeffrey dejjem kien interess kbir fuq il-familja Columbids, Ħamim u Gamim, minn konna tfal dejjem irrabu. U fl-aħħar ġiet l-opportunità li ntqajt ma' esperti barra għamilna studju dettaljati u bdejna wasanna li bdejna nagħmlu reconstruction ta' extinct species. Ħafna minnhom għandi l-unur, pereżempju semmi wieħed popolari dodo, sewa. Jeżisti f'ħafna mużewijiet, imma aħna krejajna wieħed li huwa l-iktar tista' tgħid kważi scientifically accurate. Minn dawk, għax ma nafux nkunu nikkontentaw ruħna bix-xejn, iffokajna li nikkrejaw l-ispeċi kollha estinti. Issa ħafna minnhom kull mem għadma hekk hemm description u daw. U bdejna waħda u għamilna ħafna minnhom huma world first reconstructions. Mela aħna bdejna nagħmlu malina personali għal buzz biex ma naqtawx il-vini fil-COVID u ħafna x'nafjien. U f'daqqa waħda daw ħadu suċċess ħsibna ħli nazzjonali, imma kien internazzjonali. Dan suċċess li bdew jabatunna l-mużewijiet u mbagħad għamilna ħbib ma' professur qed nikbuk fuq l-Extinct Columbids of the World. Reċenti, kellimna persuna minn barra minn Malta, għandu li rajawtni iktar minni, u għalbidu xsibtu xi skem, għax dik il-problema tal-lum. Kull min joffrilek xi ħaġa tal-ġejt taħsbu li qed jipprova jgħaddik biżmien. U dak kien the actual genuine thing. Li dan kombinazzjoni b'Dallenberg kien reconstruction slam minna ħaskop intqajna ma' persuna li għandu l-ikbar kollezzjoni fid-dinja ta' ħamim u gamim rari, ġvej kull gamima 70,000 euro, da' mhux kelma. U mar oltre, apparti qed jagħmel conservation projects li ħolom ix-xewqa tiegħi ta' meta kelli minn kelli 7 snin, jien dejjem kelli dik il-ħolma li narġgħu nġibu prehistoric species lura. Sawa, dinożawri, ma kbirx minn dwar Jurassic Park, kelli 7 snin u dik l-epoka. Da, fl-axħar komplet inkellmu nġennu u għandu sorsi u kollox li qed jipprova actually jġib il-passenger pigeon li nqerdet fuq mit-senilu, id-dodo 300 senilu, miljuni ta' euros, ta' mhux kelma. Kellimna, qabatu ċempillek darba fost l-oħrajn u għalli ejja f'pajjiżi, għalli ej ħatara x'għandi, għalli u li għandek id-dar inti, ej joħloq l-mużew għawek fuq daw l-affarijiet, għalli ħallini kolli kollox li huwa mejjet huwa reconstructed u li huwa ħaj ikolli kollox. U dik hija opportunità għalina li kapaċi noħloma. Aħseb ara nwettaqa. Il-flowsu. Però meta ta' bniedem bħal li money no problem. Jiena kieku ħaddieħor saqsieħ x'ħan daħħal fil-but. Jiena għalija kif qedlu tlaqna, ħanamluha. U dal-waqt sejjin nintaqgħu ma' dal-proxmu. Xi involvi ruħu l-oġġett ma tistax tgħid aħna kemm il-darba sefirna għal Wirdiena u spiċċajna iddiskrivejna xi ħaġa oħra. Ġifieri u ħajjitna naħseb jekk ħajinbidel kollox, dik ma rridx inbidel f'ħajtijien li nibqa' dak it-tifel żgħir li stay hungry dejjem. Mhux hekk. Qatt ma rid niġba' Tiqaf toħlom. Ma rridx nieqaf noħlom. U ħa noħlom kbir, ma jimpurtax. Minn 1000 ħolma tirnexxi waħda ma jekk tiqaf toħlom ma jirnexxi xejn. U dik hija l-messaġġ li nixtieq inwassal kulħadd jiena, jekk temmen biżżejjed fuq ġett jirnexxi.
Nirringrazzjakom tal-li ġejtu għal il-podcast. Forsi nerġgħu nintaqgħu xi oħra. Mela, u nirringrazzjaw lilek ta' Grazzi tal-istedina. kemm inna nisirna nafuk naf x'sagrifiċċju qed tagħmel biex ittalla suġġett daqshekk diffiċli. Għandek il-cookies biex bqajt għaddej għax ħafna minn nies li jippreżentaw immorru mainstream. Inti qbad toġġett li qed joħorġu suġġett interessanti, mhux qed nitkellmu fuq aljeni E.T. imma fuq kollox. Però nisbħalek jistgħu waslu li 4 tim oħra in-nies tal-futur japprezzaw li bis-saħħa tiegħek wasalna dal-suġġetti. Aħna jienu Jeffrey ma kemm il-dokumentarju għamilna kullu kien. Però li ħareġ miegħek joħroġ differenti għax hemm dan l-element li isma' ma nibżawx nitkellmu fuq oġġett li ħafna nies jibżaw jitkellmu fuq biex ħabba reputazzjoni. Diffiċli men, tipprova tikkomunika ma' xi professur mill-università jgħidlek forget it. Kemmu kapaċi jipprovdu. Ħasra vera, ħasra li Għax jibżaw reputazzjoni. Mhux dik hemm lok għal diskussjonijiet palma tnamlu għal skoperti, min jafx nistgħu niskopru. Ma tikkomunikax. Eżatt. Nirringrazzjakom. Welcome. Bomba. Grazzi tal-li segwejtu l-podcast. Għamlu like, share u subscribe għax tgħinuna ħafna.